Il-Pulizija qed tinvestiga l-logħba tat-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena minħabba allegazzjonijiet ta' tbabiż fir-riżultat. Investigazzjoni konfermata mill-Malta Football Association. Jirriżulta li fit-tmiem il-ġimgħa kienu diversi l-plejers li sejħu d-depo biex iwieġbu mistoqsijiet dwar il-logħba li ntlabet nhar l-Erbgħa u hija valida mill-kwalifikazzjoni għal kampjonati tal-UEFA ta' taħt il-21 sena. Jirriżulta li l-logħba ġibdet l-attenzjoni sa minn qabel ma tlabet u kien hemm 70 fuqha. Għalkemm il-Malta Football Association indikat li kienet notifikata bl-investigazzjoni tul il-jum ta' Tnejn. Fi stqarrija ntqal li l-assoċjazzjoni qed taħdem il-qrib mal-awtoritajiet dwar l-investigazzjoni u f'dan l-istadju min se tagħti l-ebda kumment. Bħalma għamlet fil-passat l-MFA tkompli tagħmel dak kollu fil-poter tagħha biex tipproteġġi l-integrità tal-futbol f'pajjiżna, intqal fi stqarrija. Għalkemm ma' Times of Malta Bjorn Vassallo, segretarju ġenerali, qal ukoll li l-assoċjazzjoni qed tistenna r-rapport ta' Sport Radar dwar x'tip ta' logħob kien hemm fuqha. Huwa sigriet magħruf li l-logħob illegali fil-Montenegro mhuwiex żgħir filwaqt li fl-imoddi t-tim nazzjonali Malti wkoll kien fiċ-ċentru ta' każ serju marbut mal-logħob. Dan brabta ma' logħba kontra n-Norveġja f'dan il-każ logħba tal-ewwel tim.